Għar-rigali tal-mistednin nirringrazzjaw lil Ministeru tal-Ambjent, Enerġija u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir bil-kampanja tagħhom Saving Our Blue u Shinglong Department Store. Malti Kulturali huwa produzzjoni imtella mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Nilqgħukom għal programm ieħor ta' Malti Kulturali Personalitajiet, serje imtella mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiv fih dan l-Emcast. F'dawn l-episodji niltaqgħu ma' nies differenti u niddiskutu l-impatt li ħallew fuq is-soċjetà Maltija u llum ħankunu niddiskutu fuq mara li witt it-triq biex ikun hawn iktar diversità fis-soċjetà. Ejja nsegwu l-ħajja ta' Katja Saunders u l-bidla li ġabet fil-komunità tal-LGBTIQ+ f'Malta. Fit-tmeninijiet, il-komunità LGBTIQ+ f'Malta kienet ferm differenti minn dak li llum. In-nies li kienu jagħmlu parti mill-komunità daqs 50 sena ilu jgħidu li kellhom jaħbu l-identità veru tagħhom minn dawk ta' madwarhom. Minħabba li ma kienx hemm daqshekk domanda ta' omosessualità, ħafna nies kienu xxukjati meta fl-1771 kienet ġiet proponita liġi li tħalli koppji tal-istess sess ikunu flimkien fil-privat. Din il-liġi imbagħad ġiet approvata sentejn wara fejn kien aċċettat ukoll li koppji tal-istess sess jistgħu jidhru fil-pubbliku bla ebda kastig mill-qorti. Mir-riċerka li saret, skoprejna li n-nies li kienu jidentifikaw bħala omosessuali jew ma kienux ċerti fuq l-identità sesswali tagħhom ma kellhomx ħajja faċli. Stigma li għadha teżisti sal-lum wieħed biss jista' jimmaġina kemm kienu diffiċli ħajjithom f'dik iż-żmien. Imma Katja ma kienitx tħalli dit tip ta' stigma taffettwa is-stil ta' ħajja tagħha. Katja Saunders kienet waħda mill-ewwel persuni transgender li kienet open fis-soċjetà Maltija fis-sebgħinijiet. Hija kellha ħajja mimlija suċċessi kif ukoll ħafna tbatijiet. Katja għexet ħajja straordinarja tant li wara li ġiet abbandonata minn omma u mrobbija minn missi li ma kienx aċċetta tranzizzjoni tagħha, irnexxielha tagħmel triq ta' lejn Londra f'età ta' 17-il sena. Nies li kienu jafu l-Katja jgħidu kif kienet role model għal nies li kienu jaħbu l-identità sesswali tagħhom. Barra minn hekk Katja kienet toffri wkoll il-post tagħha bħala safe space għal nies li kienu jaħbu l-identità sesswali tagħhom u wkoll li kienu abbandonati min-naħa ta' familja tagħhom ħabba l-identità sesswali tagħhom. Grazzi għal karattru u personalità ta' Katja Saunders, il-bidla fil-komunità tal-LGBTIQ+ f'Malta bdiet tinbidel għall-aħjar u fetħet ħafna bibien għal dawk li ġew warajha. Kif rajna fil-feature, Katja Saunders kienet tgħix fi żmien is-sebgħinijiet u kienet waħda mill-ewwel transgender illi kienet open. Illum fl-istudju għandna magħna lil Mr. Alex Caruana li huwa attivist mill-Malta Gay Rights Movement fejn niddiskutu l-bidla li ġabet magħha Katja Saunders. Mela, kieku kellek tiddeskrivi lil Katja f'ġiex kliem, l-imkliem ikunu? Naħseb żewġ klimiet importanti huma milli stajt nifhem ukoll mill-ktieb li ħareġ fuq Katja Saunders hija li kienet enerġetika u kuraġġuża. Alright. U għala daw Kuraġġuża għal-fatt li forsi ma kellix għażla oħra wkoll, imma kienet kuraġġuża li xorta għamlet it-tranzizzjoni tagħha, xorta għexet il-vera hi, avolja kien żmien differenti fejn ma kienx hemm liġijiet, forsi il-perċezzjoni tas-soċjetà forsi kienet differenti wkoll. U enerġetika wkoll għax
dawk huwa il-fil li ħassejt jiena kienet tagħmel ħafna affarijiet, iltaqa' ma' ħafna nies, kienet timmudella, ġifieri dik hija l-enerġija li ħadd jiena fuqha. Kif rajna fil-feature ma kellix ħajja faċli, ġifieri kienet brave ħafna li għamlet ma'. Kif taħseb li Katja ġabet il-bidla fil-komunità tal-LGBTIQ+ Malta? Naħseb kif qed qabel kuraġġ tagħha li tkun hemm barra taf kif qatt ma kien hemm persuni trans oħrajn f'dak iż-żmien daqskemm dejjem kien hawn persuni trans fis-soċjetà. Imma naħseb Katja il-fatt li qatt ma beżetturi li hija ħolqot spazju li anke jekk in-nies tkellmu fuqha, forsi anke jekk tkellmu b'mod dispreġġattiv jew pożittiv jew neutrali, ħolqot spazju fejn nies tkellmu fejn qabel forsi ma tkunx taf x'jiġifieri tkun trans, Katja ħolqot spazju kemm għan-nies hemm barra li jifhmu forsi li n-nies bħala jeżistu. Imma wkoll ħolqot spazju għal persuni li kienu gay jew whatever li jaqgħu fil-komunità LGBTIQ li kienet tgħinhom, li kienet support għalihom. So naħseb jisu ħolqot spazju fejn dak iż-żmien forsi jaf kien l-ewwel wieħed, forsi ma kienx, forsi kien hemm spazju oħra li aħna ma nafux bihom, imma żgur hija li ħolqot spazju ġdid ħanejdu hekk. Għalrejt. Meta tikkonsidja l-ħajja ta' f'Malta li għexet fih Katja, taħseb li huwa kkonsider bħala attiviżmu jew sempliċement il-personalità tagħha? Fis-sens f'dak iż-żmien mhix, għax fis-sens ħafna iżgħar, imma naħseb li mhux stalija li niddeċiedi jekk għamlitx dak li għamlet bħala attiviżmu jew le, però jekk kienx attiviżmu dirett li xtaqet tagħmel naħseb huwa xi forma ta' attiviżmu. U kellha personalità kienet bħal kif semmejt enerġetika, ġifieri. Kemm taħseb li hija importanti l-istorja ta' Katja tixxeret fil-pubbliku? L-istorja ta' Katja importanti li tixxeret għal raġunijiet differenti. L-ewwel ħaġa biex jisu anke innaqsu dal-istereotip li għax illum daw l-affarijiet tal-LGBTIQ taf kif, mentri jekk naraw l-istorja ta' Katja hija taf kif immorru lura fin-1970s, etc. So hija narrattiva importanti li forsi nafu b'Katja biss, imma x'Katja kellha il-kuraġġ li tkun hemm barra u hemm nies oħrajn ta' ġifieri minn dak. Imma naħseb huwa importanti. U il-fatt li kemm kellha ta' bes iktar hurdles jilsu u diffikultajiet biex jinnaf tbiddel id-dokumenti pereżempju, mentri llum naraw kif dik is-sitwazzjoni nbidlet minħabba li għandna liġi ġdida li għaddiet fl-2015. Xi persuni trans illum il-ġurnata jistgħu bidlu d-dokumenti tagħhom kemm imorru għand notar u jiffirmaw il-kuntratt legali. Mentri qabel trid tmur tru ħafna operazzjonijiet titla l-qorti u taf kif. Ġifieri importanti ħafna li l-istorja ta' Katja jkunu jafu biha aktar nies. Kien hemm xi leġislattivi u policies li ġew fil-bidla fit-tmenijiet li kienet ħafna temmen fihom Katja? Sakemm fejna fina leġislazzjonijiet ma kien hemm fis-70s meta l-omosessualità saret neħejnija bħala qabel kienet illegali li tkun omosessuali, di kienet liġi li ġejja mill-Imperu Ingliż, bħalma kellhom pajjiżi oħrajn, bħal l-Indja, eċetera. Mbagħad kien hemm snin twal fejn Malta qatt ma daħlet l-ebda leġislazzjoni illi kienet qed tagħti protezzjoni l persuni LGBTIQ sakemm mbagħad ħanna fl-Unjoni Ewropea u kellna ndaħlu direttiva bil-fors fejn inti ma tistax tkeċċi lil xi ħadd fuq il-post tax-xogħol għax huwa LGBTIQ. Kienet isa aktar tajnuna għal dil-komunità li biex jimprovjaw l-affarijiet. L-influenza ta' Katja fit-tmeninijiet kif għadhom jaffettwaw illum il-ġurnata drittijiet tan-nies fl-LGBTIQ? Naħseb kien snowball effect, fis-sens xi ħadd beda xi ħaġa u bil-mod issa tru attivizmu ta' ħafna nies. U attivizmu mhux biss meta tmur titkellem għal politikant pereżempju, ma anke nies illi huma LGBTIQ illi ġast għexu ħajjithom. Ma beżawx juru minn huma. Dak huwa forma ta' attivizmu, speċi jekk inti taf kif ħriġtem barra, forsi ma qatx ma ħriġ bil-bandiera, imma inti ħajtek għexta mingħajr skużi speċi. Eżatt. U naħseb dak
ħolo effett li forsi Katja tik il-kuraġġ tgħid jekk Katja għamlitha qed tgħix ħajjitha għalfejn m'għandix nagħmilha jiena. Eżatt, U kellha dik tibda l-kuraġġ. eżatt Eżatt. qed tinfluwenza lil kulħadd biex illum wasalna fejn wasalna. Eżatt. Hemm xi inizjattivi għaddejjin biex l-istorja ta' trailblazers bħal Katja kif ukoll il-komunità tal-LGBTIQ tiġi preservata? Fil-fatt kien proġett minn ħata l-MGRM li noħorġu ktieb fuq il-ħajja ta' Katja kien hemm ukoll exhibition. Aħna nixtiequ li jkun hemm xi tip ta' spazju qisu mużew ħanejdu hekk fejn dak li jkun jista' jmur jara anke kemm l-istorja LGBTIQ ġenerali kif inbidlet f'Malta. Imma wkoll li tkun parti minna jkun hemm affarijiet ta' Katja biex nippreservaw anke ħajjita u x'għamlet. U dan il-ktieb li semmejt inti kien fuq il-ħajja ta' Katja Saunders nimmaġinu. Il-ktieb huwa fuq il-ħajja ta' Katja Saunders miktub minn Ramona De Pares. Min irid ġifieri x-xieħijiet ukoll għall-bejħ jew għand l-aġenda jew għand l-MGRM. Ġifieri jixtruħ online ukoll. Alla ħar mistoqsija x'tixtieq li n-nies jieħdu mill-istorja ta' Katja? Il-kuraġġ ta' Katja, f'kollox ta' mhux għax tkun persuna LGBTIQ biss, tista' tkun anyone. Imma naħseb il-kuraġġ li kellha li tgħix mingħajr limiti jisu naħseb hija xi ħaġa li kulħadd jista' jitgħallem minnha. Eżatt. Thank you ħafna li ktar għatmija fl-studio. Ħansegwu l-feature u nkomplu id-diskussjoni tagħna fuq il-ħajja ta' Katja Saunders wara l-feature. Mor omosessualità f'Malta fl-1970 u l-konverzazzjoni jew il-noqgħat ta' konverzazzjoni nistgħu ngħidu fuq il-livell soċjali fuq l-omosessualità rridu nifhmu il-kuntest li kienet Malta fija f'dawk iż-żminijiet. Kellek Malta li kienet għadha diviża fuq l-internet u l-effett li ħalla l-internet fuq is-soċjetà u l-fibra tas-soċjetà fiha nnifisha. Il-konverzazzjoni dwar dak li huwa morali u dak li mhux u l-moralità u l-relazzjoni tal-moralità ma' l-element legali u ma' l-element ta' aspett demokratiku li Malta kienet għadha qed tifhem. Malta kienet għaddejja minn żmien ta' tiftix fl-identità tagħha, l-indipendenza, l-ħelsien, ir-Repubblika huma kollha avvenimenti li llum il-ġurnata niċċelebraw, nikkommemoraw, però fl-1970 propri fil-bidu tad-deċenju kienet xi ħaġa ħajja. Bl-istigma li kienet teżisti dak iż-żmien, il-Bar City of London kien post fejn għal ħafna nies tal-komunità kien ikkunsidrat bħala spazju sigur għalihom. City of London li jinsab ġewwa San Ġiljan huwa post li kien ikkunsidrat bħala wieħed mill-postijiet fejn Katja Saunders kienet qatta ħafna ħin ma' sħaba. Ġewwa l-bar hemm ħafna ritratti ta' Katja bħala tifkira għall-memorja tagħha. Kif ukoll nies li kienu ħbieb ta' Katja jiltaqgħu kull sena biex ifakru l-memorja tagħha. Julian, ħabib ta' Katja jirrakkonta il-ġurnata fejn Katja kienet waslet fil-bar, libsa bajda karti, b'umbrella safra daqs ix-xemx u girlanda fuq rasa. Daħka fuq wiċċu, Julian jgħid li kien ħabbar il-wasla ta' Reġina malli Katja niżlet mill-garretun misjuq minn żiemel. Ħafna nies li kienu jafu lil Katja jgħidu li kellha l-ispirazzjoni li timmodella. Meta darba minnhom daħlet ġo ħanud biex tirranġa tliet tilbiesi, Katja ltaqet ma' Charles. Bħarsa waħda, Katja mal-ewwel kienet taf li Charles jaf x'kellu jagħmel biex jikkuntenta l-istil tagħha. Fid-disajnijiet, Charles u Ron kienu għadhom fil-bidu li jiftħu l-kumpanija tagħhom u ma kinux jafu li Katja kienet tkun daqshekk ta' għajnuna li jiftħu l-kumpanija tagħhom. Kif għandna kif rajna fil-feature, Katja kellha stil partikolari u hi ħadmet ħafna ma' ġiex persuni partikolari llum il-ġurnata huma magħrufin ħafna fid-dinja tal-moda. Fl-istudio magħna lil Charles Endron, grazzi ħafna tal-laqgħtu miegħi fl-istudio. Biex nibdew l-intervista tagħna, tistgħu tirrakkontaw l-ewwel darba illi ltqajtu ma' Katja Saunders? Ma' Katja jiena ltqajt fil-89 jew 90. Kont naħdem San Ġiljan u kienet għadha kif ġiet minn Londra bil-holiday, ġiet tagħmel xi 3 xhur Malta u rrid nagħmilha xi alterations ta' xi affarijiet li kellha. U inti? Jien l-ewwel darba li rajta
Min għalija, jek niftakar sew, kienem il-Lido San Ġiljan, kien popolari ħafna u konna morna biex namlu ġurnata nomu. U meta nżilna diġà xi ħadd beda jgħid aw Katja, u l-ewwel darba li rajti kienet fil-baħar it-tom bil-kappell enormi fuq rasa. So naħseb dik kienet l-ewwel darba li rajt. Alright. X'kienet in-natura tar-relazzjoni tagħkom ma' Katja? Bdiet ovvjament Charles magħha kienet such as a more professional as kienet tiġi biex inħitilha l-affarijiet u hekk. Alright. Mbagħad naħseb jien meta ġejt ftit wara Malta huma kienu diġà ħbieb sew. Meta ġejt jien fil-92 ġejt Malta huma kienu diġà ħbieb. U automatikament jien u Katja we clicked as well, so it became a friendship. U x'tib ta' persuna kienet Katja? Katja kienet persuna li tħobb tiddiverti ħafna, li għalija xejn mhu xejn. Kuraġġuża ħafna, ma tibża minn xejn. U fl-istess ħin kien ikollha dawk il-moods li xi kultant kulħadd ikollu minnhom li ma tantx huma pjaċevoli. Kif kien l-ambjent ġewwa Malta f'dak iż-żmien? Li meta ltqajtu ma' Katja u hekk. Jien nista' ngħid ovvjament fil-bidu tan-90s għax dak iż-żmien ġejt hawn. Jien kont ħassejt li Malta kienu ħafna affarijiet għaddejjin, ħafna affarijiet ġodda. Bħala rights qatt ma kienx hawnhekk, so n-nies qishom bdew jiġġieldu għal dawn l-affarijiet. Ma fl-istess ħin ukoll kien hawn xena tal-music, tal-clubbing, tal-parties kienet għadha fil-bidu. So avolja kien għataw ħafna affarijiet li kellna niġġieldu għalihom, kien żmien eċitanti fl-istess ħin. U l-istess għalik ġi? L-istess jiena bdejt noħroġ fil-gejsim ftit qabel mal-tqajt xi sentej qabel li ltqajt ma' Ron. Ġifieri konna noħorġu kuljum dak iż-żmien. Kien hemm bar Paċeville, l-unika bar li kien hemm. U konna niltaqgħu kuljum hemmhekk mit-tnejn sal-ħadd jiġifieri li llum issa ma tantx għadha ssir daqshekk. Għax illum isu iktar jitħalltu ma' Eżatt. U fil-weekend iktar ukoll. Eżatt, u iktar fil-weekend. Kif taħsbu li kontribwixxiet lejn il-komunità Katja? Jien naħseb li għamlet ma kienx forsi intenzjonali naħseb minn naħa tagħha as-such. Hi just għixet ħajjitha kif xtaqet hi to the full. Minar ma għatma skużat ruħa għal xejn, di kienet ħajjita u dejjem kienet viżibbli ħafna għax hi naħseb kienet għażla naħseb minnaħa tagħha li she wasn't hiding, ma provax tblendja u tidher normali. Hi l-outfits u l-looks tagħha kien hemm dejjem full on, jisa tara fit-triq daqqa tkun libsa jisa Audrey Hepburn, daqqa tkun dejjem kien hemm xi tema bil-looks. So għalhekk bil-viżibilità tagħha ġiet kbira ħafna għan-nies fil-community, ma anke barra l-community, ġisa kulħadd anke jekk tsemmija llum jien niftakarha ta' Sliema kienet dejjem tilbes sabiħ u so naħseb Kienet magħrufa min-nies. Kienet magħrufa min-nies, so għalhekk naħseb għamlet dik id-differenza u impatt fuq kulħadd. Alright. Bliema mod kienet tieleb l-ostakli li tiltaqa' magħhom Katja fil-ħajja tagħha? Katja ma kienitx waħda milli tibża jew jiġri għalija kienet sa tiġġildilha. Ġifieri l-ostakli li kellha ma tantx kienet ma kienx kienu jdejquha wis, però kien ikollha kif għad diġà mumenti li ma kienx tħossha daqshekk tajba u dak naħseb huwa xi ħaġa li ma tantx seta' tiġġilidlu. Hemm xi stejl tistgħu tgħidulna fejn l-udjenza jistgħu jieħdu tip ta' idea min kienet Katja? Naħseb anke l-question li ta' qabel ma kienx isa tinkwieta ħafna fuq problemi tal-ħajja fej forsi kulħadd jibda jgħid x'issa rrid nagħmel hekk jew rrid għax rrid nżomm il-flus u nħallas il-kontijiet. Katja
il-ħajja u li toħroġ u li tieħu gost u tilbes dak kien dejjem l-ewwel. So u hekk għexiet ħajjita dejjem to the full u forsi meta konna nipprova nkellmuha ma jisma' Kat ma tagħmilx hekk tittieħu naħsib hekk jew hekk tagħtux każ dik it-tajb. U kontu tikkomunikaw bl-ittri. Hi kienet dejjem meta kollha bżonn xi outfit kienet konna nirċievu ittra. U kienet tiktiba elaborata kienet tgħid Sir Charles I have an occasion and I have to look the best because this and that and so these letters. Għax ukoll ma tgħix Londra, kemm żmien tgħix Londra. Manka meta kienet tgħix hawn Malta, xorta kienet tibgħat ittra. Kif taħsbu li għandha tiġi mfakra Katja? Naħseb diġà ovvjament programmi bħal dawk u kien hemm oħrajn il-ktieb li ħareġ diġà hija xi ħaġa li anke aħna ngħidu l-aħwa kieku kienet taf x'qed jiġri u n-nies kemm qed jitkellmu fuqha. Naħseb kienet xi ħaġa li anke kienet probabbli ma temminx għax il-reality is meta tkun għadek ħajja forsi ma jkunx hemm daqshekk attenzjoni. Unfortunately meta jiġri xi ħaġa hekk imbagħad imma naħseb dik li nistgħu nagħmluha li ngħidu l-istorja tagħhom, l-istejjer għax kien hemm ħafna stejjer u avventuri u l-affarijiet li tista' tirrakkonta, so naħseb hekk nżommuha ħajja. Bħalma saqsejna l-missinni ta' qabilkom, x'tixtiequ li n-nies jieħdu mill-istorja ta' Katja? Simili kważi mal-mistoqsija ta' qabel. Naħseb li kulħadd għandu jgħix ħajtu kif jixtiequ. Mhux kif jixtieq ħadd ieħor. Ħafna drabi m'għandna l-tendenza li rridu we have to please everyone ta' madwarna. Għejx ħajtek kif tixtieqha inti u tagħtix każ ta' madwarna. X'tistgħu tgħidulna fuq il-kollezzjoni tagħkom li jasseb ixxejtu bl-isem ta' Language of Love? Mela dik kienet kollezzjoni li urejnija Milan Fashion Week last year u l-idea tal-inspirazzjoni bdiet mill-ittri ta' Katja. Għaxi fil-ittri kienet twaħħal ħafna ribbons, stilel u ħafna decorations. So jisna provajna noħorġu dak l-aspett. Fil-fatt mbagħad krejna bolol bil-wiċċ Katja wkoll u anke l-ittri tagħha għamilna graphic print u ġew printjati fuq libsa wkoll. U l-kollezzjoni kienet ispirata ħafna minn Katja u mill-ittri li kontu tikkomunikaw bejnietkom. Eżatt. X'inhu l-legat li ħallit Katja fl-industrija tal-moda u fil-komunità tal-LGBTIQ+? Naħseb kienet fil-industrija tal-modi naħseb kienet style icon, mhux għalina biss, u kienet ispirazzjoni kbira, kienet parti wkoll mill-karriera tagħna u kienet dejjem naħseb l-ewwel u l-ikbar fan tax-xogħol tagħna. Dejjem kienet hemm lesti biex tgħin u biex aħna meta nagħmlu fittings jew meta konna qed inħitu collection kienet tistenna hemm biex tkun il-mudell u nippruvaw il-libsa fuqha. Kienet ittina anka ħafna information fuq fashion history, għaxi kienet taf fuq kollox. So tallimna ħafna minn għandha. Kienet ittina xi tips, like affarijiet li kienet tħobbi, niftakar kien hemm xi collections, daħlu iktar ribbons, you know. U ovvjament smajna biha u so għalina kienet importanti, ma naħseb in ġenerali n-nies fil-fashion community Malta kienet ta' inspirazzjoni għall-looks li kienet tilbes. U għalik l-istess ħal? L-istess, ifhem aħna isu trabejna fl-imkien, u meta daħlet Katja kienet ftit qabel Maltqajt Maron. Imma barra li konna nikkomunikaw bl-ittri, konna niltaqgħu ħafna minn ta' spiss. L-ittri kienet tibatom biex inħitilha xi ħaġa, biex tinformani, biex inħitilha xi ħaġa as a formal letter għalija.
Mbagħad kienet tiġi għandna u tqatta' l-ġranet hemm biex jew inħitu għalija, jew inkella kif qal Ron tipprova lil bisi tal-kollezzjoni li nkunu qed naħdmu fuqhom, ġieli għamlet sa satejn ta' filgħodu. Tibqa' mqajma magħna biex tipprova l-ħwejjeġ. Alright. Grazzi ħafna Charles Indrotant miegħi fl-istudju u grazzi lilkom tal-li segwejtuna dan kien l-aħħar programm ta' Malti Kulturali. Jekk tixtiequ terġgħu issegwu daw il-programm li għamilna tul dawk l-ġimgħat tistgħu titlu fuq il-Facebook page u YouTube channel tal-Mcast ICA Media. Minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja t-tim tad-direzzjoni kollu u grazzi lilkom tal-li segwejtuna. Inaqdu magħna għall produzzjoni li jmiss. Insellimkom. Għar-rigali tal-mistednin nirringrazzjaw lil Ministeru tal-Ambjent, Enerġija u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir bil-kampanja tagħhom Saving Our Blue u Shinglong Department Store.